Iċ-Chairman tal-Bord ta' Tmexxija u l-Amministrazzjoni tal-Uffiċċju tal-Arbitru għas-Servizzi Finanzjarji Jeffrey Bezzina għalli fl-ewwel 6 xhur tas-sena l-Arbitru Finanzjarju diġà waslulu mal-140 ilment, il-maġġoranza minn nies li jkunu ngidmu minn xi skema ta' erq u tilfu l-flus. Fost il-ħafna tipi ta' scams, is-Sur Bezzina semma waħda li biha ngidmu ħafna matul is-sena li għaddiet, dik li n-nies jirċievu messaġġ ta' parsi mill-bank tagħhom u fih jgħidulhom li jekk ma jwiġbux billi jafsu l-link kien se jingħalqilhom il-kont tal-bank. Il-banek ebda wieħed mill-banek lokali, barra naħseb li jagħmlu hekk ukoll, imma jiena l-banek lokali nista' ngħid, ma jibatux messaġġi biex jgħidu lill-konsumatur tagħhom, lill-account holder tagħhom biex jirrispondu għal xi link li jibatu fl-SMS. Il-banek lokali ma jibatux links f'SMSs. Għalli fost dawk li ngidmu minn din l-iskam kien hemm min tilef 5,000 euro u kien hemm min saħansitra żarmawlu l-kont. Żied li r-riżultat ta' diversi elementi simili l-Uffiċċju tal-Arbitru ħareġ mudell li jinsab fuq is-sit arbitrufinanzjarju.org.mt li bih jiżen ir-responsabbiltà u l-obbligi bejn il-konsumaturi u l-banek. Mistoqsi dwar jekk dawk migduma jistgħu jirkupraw flushom, is-Sur Bezzina wieġeb li dan jiddependi kif ikun sar il-ħlas. Jekk b'kard ma' netwerk internazzjonali bħal Visa jew Mastercard, il-bank lokali jitlob il-flus jintraddu għalkemm mhux bil-fors li se jġiba żewġ. Jispjega li l-biċċa tikkomplika ruħha jekk it-trasferiment isir bl-IBAN number. L-esperjenza tagħna ħafna mill-banek ma rnexxilhomx iġibu l-flus lura għaliex il-klient ma jagħtix il-permess lill-bank tiegħu illi jerġa' jintbagħtu l-flus lura. Anzi, mill-esperjenza tagħna hu illi malli il-frodist barra minn Malta jara l-flus ikunu daħlulu fil-kont, ta' jaqbatu jiġbidhom, ta' mhux se jħallihom hemmhekk biex it-traċċa ta' dawk il-flus jintilfu. Ħeġġeġ lin-nies biex ma joqogħdux lura milli jresqu l-ment dwar banek, kumpaniji ta' investiment u ta' assikurazzjoni, pensjonijiet jew kull servizz finanzjarju għalli kulħadd jista' jinqabad fuq siq waħda u jingidem u appella biex dak li naraw fuq l-internet jew il-medja soċjali ma jitteħiġ vanġelu għalli l-iskemi ta' erq mhumiex problema ta' Malta biss, iżda sal-lum jidher li kollha joriġinaw minn barra. Wissa li l-frodi se jkomplu jiżdiedu u l-avvanzi fl-intelligenza artifiċjali mistennija jagħmlu aktar faċli għal frodisti li jippużaw ta' xi ħadd kredibbli.